Nsemmilkom eżis ħbib tagħna laqa oħra ta' dialogu f'dan il-programm. Dan il-programm imxandar minn fuq il-Facebook illum l-erba' 15 ta' Marzu, Facebook page PM News, Public Media News. Grazzi għad-direzzjoni ta' din il-paġna li tilqana u hekk inkunu nistgħu flimkien magħkom nitkellmu u naqsmu dawn il-ħsibijiet tagħna. Programm jien Edwin Vassallo li qed intellaw f'isem Moviment Solidarjetà Ħajja, Familja, Libertà, miegħi għandi l-żagħżugħ Jake Muscat u wkoll il-Karmenu Borġ. Ftit inqas żagħżugħ u ftit iktar minn żagħżugħ. Mhux veru Karm? Nibdew bi ftit umorizmu bejnietna. Is-suġġett huwa serju. Pajjiżna x'futur għandu? Illum għandna poplu li qegħdin narawh inkwetat bil-kriminalità. Poplu li lanqas iħossu sejf, sikur, jimxi fit-toroq tiegħu stess. Għax is-sigurtà qiegħda toħloq id-dubji tagħha. Għandna wkoll ħajjiet Maltin u Għawċin li jinsabu f'riskju. Għandna il-problema tal-għolli tal-ħajja. Però da kollu inżidu problema oħra. Ftit tal-ġranet ilu propju l-ħadd li għadda, il-Malta Today għadha kemm żvelat ħanajdu hekk ir-riżultat tas-servej tagħha u r-riżultat tas-servej tagħha ikompli jagħti raġun dak li jiena nitkellmu dwar issa dawn l-aħħar numru ta' programmi. Dawn l-aħħar numru ta' programmi x-xewqa tagħna dejjem kienet li naraw li konna komunikazzjoni aħjar mill-politiċi u tlabna li jkun hemm komunikattiva aħjar, iktar effettiva, li jkollna iktar serjetà, li jkollna iktar kredibilità, li jkollna iktar onestà, bil-ħsieb li dawk li tilfu it-tama tagħhom fil-politika jerġgħu jirbħuha. U dejjem sperajna, dejjem ittamajna li servej ieħor naraw tnaqqis fin-numru ta' dawk li tilfu din il-fiduċja. U aħna nħossuna hekk inkwetati. Għaliex iktar ma jikber in-numri ta' dawk li jħossuhom tilfu l-fiduċja fil-politiċi, iktar tikber il-problema ta' sfiduċja anke fil-ġejjini ta' pajjiżna stess. Hekk taħdem Malta. Ftit ilu iddiskutejna kif anke żgħażagħ fl-università iżjed minn kważi 80% tagħhom lesti li wara l-istudji tagħhom jitilqu l-barra minn pajjiżna. Immorru mhux jaħdmu jgħixu barra minn pajjiżna. U r-raġuni għax ma għandhomx tama f'pajjiżna. U din mhux ħelti, dan mhuwiex sewwa la d-demokrazija. U allura is-servej il-problema tiegħu turi li llum will not vote dawk li ma jridux jivvotaw f'dan is-servej tal-ħadd li għadda żdied minn fuq is-servej jiġifieri ta' xahar ilu. Servej ta' xahar ilu dawk li qegħdin jgħidu ma jridux jivvotaw kien ta' 23.9%. Is-servej tal-ħadd li għadda żieda żgħira imma żieda ta' 24.82%. Għandek żieda żgħira, però mbagħad fil-waqt li dejjem għandek dawk l-10% li ma jkunux jafu li jekk din id-darba inżidu dawk l-10% li ma jafux x'jagħmlu huma dubjużi ma dawk li tiġew ma affermattivament ma jridux jivvotaw, għandek kważi 34.84% iktar issa minn 100,000 ruħ li kważi jisbuq jgħaddi lil dawk li lesti li jivvotaw lil-Labour. Lesti li jivvotaw il-Labour skont l-istess servej tal-ħadd li għaddu ma 30.79. Dawk li lesti li jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista 28.
43%. Imma dawk li ma jridux jivvotaw flimkien jiġu 34%. Ħbib tagħna, dan huwa problema għad-demokrazija tal-pajjiż. Problema li għandna fil-politika tal-pajjiż. Għandna persuni li tilfu u qegħdin jitilfu il-fiduċja tagħhom f'dan il-pajjiż. U din ma rridux inħalluha tibqa' tiġri. U allura rridu nħossu r-responsabilità li nitkellmu f'isem dawn il-100,000 ruħ. Dawn il-100,000 ruħ faċli li l-partiti politiċi jabbandonawhom illa fl-aħħar mill-aħħar xorta sa jitla gvern permezz ta' dawk li jmorru jivvotaw. Allura dawn in-nies li qegħdin jgħidu aħna m'għandniex tama, dawn sa jiġu skreditati, żvalutati, imwarbin, mormija u bla leħen ħadd mu ħajati kasom. X'komunikattiva qed ikun hemm ma' dawn in-nies? Kif qegħdin nerġgħu nirbħuhom lura? Mhux bir-reklami, bl-onestà. Dawn in-nies iridu risposti għal biżgħat li għandhom. Dawn in-nies iridu risposti biex minn sfiduċja jaqilbu għal fiduċja f'pajjiżna. Karmina, sibiet tiegħek. Tajb, inkompli ma li għattajt, Edwin, illi s-sinjali huma daqsxejn strambi fil-dassevi għaliex l ħaġa at face value jidher li l-Partit Nazzjonalista jkupra u l-gap naqset, kważi ngħalqet. Però qed ikkonsidra li jista' jkun li ġar li kellek ammont ta' nies li kienu ma jidvendalija u ma baqgħux mal-PN speċi bdew jgħidu mhux se jivvutaw u jista' jkun li daw ġew lura. U barra minn hekk għandek il-fattur tal-skjaċċanti tal-kwistjoni ta' stewards li l-Partit Laburista żgur li jeżitu, anki internament probabbilment nimmaġina jnek għandhom sens komun li dawn ħafna minnhom qed jgħidu smar kif ġaraw kif spiċċajna hekk jiena konvint li hemm nista' bida tajba u nies li għandhom sens komun li mhux għax huma fil-gvern jifhmu li l-poter huwa xi ħaġa li daqskemm tista' tieħdu tista' titilfu. Speċjalment imbagħad għandek huwa moħħod minnhom ukoll li huma onesti u nistawġulija. Wieħed jittama li l-politiċi Maltin fadallhom dik in-naqra serjetà u ġulija li donnu iktar metjadiżmi iktar da toqsilhom. Dwar il-numru ta' nies qed jgħidu mhux se nivvutaw magħhom inżid ukoll kważi 5% xi 4.6 minn is żball illi qalu lesti li jivvutaw partiti żgħar li huwa numru mhux ħażin. Ħanispjega hekk. Fl-2008 il-partiti kienu ġew kważi ras imbras b'differenza ta' 1500 vot. Jidher li Alleanza Nazzjonali dak iż-żmien kienet ġabet 1500 vot. Li bit ngħidu li partiti żgħar jista' jkun meta żewġ partiti jkunu ras imbras ikunu fattur importanti. Mela l-vot li partiti żgħar jiswa wkoll. Bħalma l-fatt li għandek ammont kbir ta' nies qed jgħidu aħna ma jridux nivvotaw ma jistax jiġi ignorat u laqas m'għandu jista' jitqies bħala xi ħaġa li nistgħu mingħajrha. Il-poplu meta jkollok kwart tal-poplu ġifieri sa l-aħħar servi kienu ġew it-tieni l-ikbar partit non votanti. Issa ġew it-tielet, ġifieri l-aħħar darba t-nominazzjonisti biex ma jibqgħux jekk ma jridux jibqgħu it-tielet partiti u jagħmlu xi ħaġa, faġġara bis-saħħa ta' jidvendalija. Jien nibqa' ngħid li bakkellek mirrikab il-karru wara li jagħmel ma nafx kemm il-sena joħloq inkwiet u paroli u ġlied. U tajjeb anke llum kien hemm esponent tal-PN magħruf mhux se nsemmi minnu li reġa' beda jgħid in-nies ġaħan. Bir-rispett kollu il-ġaħan u dak li ħajpoġġik fil-poter. Mela allura minnu l-ġaħan li ma jivvutax, minnu l-ġaħan li jivvota kontrik jew il-ġaħan li jivvutalek. Daw da tip ta' kliem fil-politika, speċjalment meta il-politiku jew il-bniedem li jaspira li jagħti sehem politiku jibda jgħajjar il-bażi elettorali li potenzjalment tista' tivvutalu, hemmhekk naħseb jiena turi ċertu arroganza u ċertu supervja. Bħalma hija arroganza u supervja u jiena naħseb illi das-servej urija l-attitudni tal-Prim Ministru li pereżempju ma tax każ
talba għall-inkjesta pubblika min-naħa tagħhom il-Mibki Ġampol Sofija li huwa vittma ta' din l-ekonomija miġnuna li donna saret tiddomina il-ħajja huma il-ħajja tal-Maltin u tan-nies li jgħixu ġo Malta. Sawus vittmi ta' din l-ekonomija però ħan nitkellmu aktar il qudiem. Ġidi l-arroganza naħseb il-poplu qed iddejqu fl-aħħar il-poplu xew qed jiġba' u naħseb li l-poplu ma jridx jismi iktar dik il-kultura tal-gazin, il-panda tiegħu minn tiegħek. Li tfajnija fil-partit, il-partit tiegħu minn tiegħek, naħseb il-poplu qed iddejqu speċjalment quddiem tendenzi ta' arroganza minn politiċi li fil-verità huma politiċi ta' kwalità pessma ħafna jiena ngħid l-ar klassi politika li qatt kellna minn meta kellna self-government law mill-1920 law. Qatt ma jiena politiċi daqshekk arroganti, mhux kreattivi u letteralment m'għandhomx viżjoni ħlief dak li ħajwassal għal voti u daqshekk, m'għandhomx viżjoni għal Malta tal-futur. U allura naħseb il-poplu qed jagħti risposta. Qabel ma ngħaddi għalik ġejk, inħares ukoll lejn dan is-survey u naraw ċaqli ieħor. Jiġifieri, aħna konna nnotajna fis-survey ta' xahar ilu li żgħażagħ minn dawk 16 sa 35 sena u dawk ta' minn 36 sa 50 sena kienu fattur li kienu qegħdin juru sfiduċja li ma jridux jivvotaw. Illum il-ġurnata fl-aħħar survey għandna shift mela ta' 16 sena sa 35 sena fejn fi frar ovvjament ta' din is-sena kellek 38% 38.7% li kienu ma jridux jivvotaw. Issa niżel dawk it-38 ġew 32.4% minn 36 sa 50 sena minn 37.3% niżlu għal 33.6% iżda dawk li huma minn 51 sa 65 nara f'xahar dal-pajjiż kif jinbidlu it-tendenzi tal-voti jew tal-fiduċja jew tal-isfiduċja. Sewwa ngħidu riħ ta' sija jnaddaf qiegħa f'dal-pajjiż. Mela minn 51 sa 65 fejn fi frar li għadda kellek 15.3%, issa dawk żdiedu għal 22.8%. Mela dawk li huma ftit iktar anzjani dan ix-xahar bdew jaraw li m'hemmx fiduċja. Iż-żgħażagħ bdew jaraw marru ma' xi ħadd. Qegħdin niftehmu u probabbli jixxiftjaw lejn il-Partit Nazzjonalista. U dawk tal-fuq minn 65 sena minn 7.8% fejn safra li għadda kienu jħossuhom sikuri, safe, issa telgħu għal 12.4%. Però ċaqli ieħor interessanti kien meta wieħed iħares lejn il-fiduċja fil-kapijiet. Mela fejn fi frar li għadda qabela kellu 45% tal-fiduċja, issa f'dan Marzu dik il-45 dawk il-45% niżlu għal 34.2%, 34.2%. Grek fi frar li għadda kellu 19% tala 26.1%. Però dik l-istatistika Trust Snyder m'għandi fiduċja f'ħadd fejn fi frar li għadda kienu ta' 27.6% issa talat għal 35.8%. U fejn kellek dawk li ma jafux sa jagħmlu minn 7.5 niżlet għal 3.9. Imma l-qabża f'dik li hija Trust Snyder m'għandhom fiduċja la f'Abela u lanqas fi Grek żdiedet għal 35. Wieħed irid jistenna xahar ieħor jasal ukoll biex inkunu nafu x'ikun imiss u ċaqliq fejn ikun sejjer. Mhux għax għandna l-elezzjoni is-sena li ġejja, mhux għax għandna l-elezzjoni bitada, iż-żmien baqa' l-elezzjonijiet. Imma il-ħajja jridu nieħdu d-deċiżjonijiet ta' kuljum. Dawn huma nies li jew jirbħu l-fiduċja jew jitilfu l-fiduċja. Iż-żgħażagħ fejn huma? Edwin, biex inkomplu wkoll fuq dak li kienet jgħid sewwa Carmenu wkoll, naħseb jiena problema f'dan il-pajjiż li
issa ma' żmien u rajnija wkoll fl-elezzjoni li għaddiet naħseb jiena waħda mill-inqas turnout ta' votanti fl-istorja elettorali ta' pajjiżna. Kanna 70,000 fruħ. Ekku. I l-idea li hawn dikotomija li jekk m'intix laburist trid tivvota nazzjonalist u jekk m'intix nazzjonalist trid tivvota laburist. Jiena nemmen li minn dawn l-istatistiċi li qegħdin naraw iktar ma jgħaddi żmien, dik id-dikotomija qiegħda naqra tmut. U din qed narawha wkoll anke f'dan l-aktar survey riċenti li ħareġ iż-żieda anke f'partiti terzi, ġifier dawk li mhumiex la PN u laqas PL. Issa, il-problema hi illi dik id-dikotomija imma sa ċertu punt għadha teżisti. Però dawn in-numru sostanzjali ta' nies illi mhumiex sodisfatti la bil-Partit Nazzjonalista u anqas bil-Partit fil-Gvern, il-Partit Laburista, m'għandhomx alternattiva, jħossu li m'għandhomx vuċi politika. U għal xi dan? Jekk għandek gvern bħalissa li qiegħed jippromovi din l-ideoloġija nsejħula globalista liberali x'inhi, m'għandekx oppożizzjoni għaliha. Għaliex il-partit li suppost huwa tal-oppożizzjoni prattikament iħaddan din l-istess ideoloġija neoliberali. Issa il-problema hi wkoll illi hemm dikotomija oħra. Illi aħna sfurzati nażlu bil-fors. Jew ngħixu dak li għandna. Isu din hija r-realtà u ma tistax tkun realtà oħra għax prattikament impossibbli tibdilha. Jew inkella niżvijaw u speċjalment għaż-żgħażagħ din minħabba li l-futur tal-pajjiż huwa prattikament f'idejhom, nista' ngħid f'idejna wkoll, illi morru lejn politika ta' ideoloġija xellugija, illi ħafna żgħażagħ eżempju jarawha kontra din is-sistema illi huma jaraw bħala inġusta. U ċertament jaraw bħala inġusta għal raġunijiet validi. Eżempju, nara impossibbli kif żagħżugħ illum ikun jista' jaffordja li jrabbi familja, li jkollu proprjetà tiegħu, dawn il-prezzijiet daqshekk għoljin u s-saloli tal-ħajja tibqa' jiżdied ukoll. Allura, is-soluzzjoni ta' din nemmen jiena hi illi jkun hemm alternattiva għas-sistema li qegħdin ngħixu fiha aħna u għas-soluzzjonijiet mhux daqstant tajbin illi ċertu gruppi ta' nies u ċerti NGOs qegħdin jippromovu fl-isfera politika. U sa ċertu punt qegħdin ukoll jinfluwenzaw ċerti nies u ngħidlek ukoll anke ċerti partiti politiċi li qegħdin jippruvaw jintoġbu magħhom dawn in-nies mentri id-direzzjoni politika naturali tagħhom mhijiex ma' dawk it-tip ta' nies u dan qed naraw illi fil-verità huma jiġbdu l-ħadd, qegħdin jikkrollaw fihom infushom. Ġifri jiena nemmen illi xogħolna hu bħala nies mhux ħanibża ngħidha di destra nies ta' twemmin politiku lemini noffru alternattiva politika għal dal-ħafna neoliberalizmu u ħafna wokeizmu u saħansitra wkoll anke marxizmu illi qed jiddominaw ix-xena politika Maltija. U jiena naħseb illi jekk dawn in-nies li huma mhumiex sodisfatti bl-ebda partit, imma wkoll fl-istess ħin ma jridux jissibħu ma' dawn l-ideoloġiji, jekk aħna noffrulhom din l-alternattiva, jiena naħseb illi eventwalment kapaċi tqum forza politika illi kapaċi twassal għal bidla f'dan il-pajjiż li tant hemm bżonn. Grazzi Jake. U għażatt il-mod ta' kif qiegħed ħanajdu hekk targumenta rigward il-problemi taż-żgħażagħ twassalna għal ħsieb li jmiss. Xi pjan hemm għad tkabbir ekonomiku f'pajjiżna? Sa nibqgħu niddependu mill-konsum? Il-konsum ifisser kemm għandna saħħa nibqgħu nibnu? Dawn huma mistoqsijiet li qegħdin jistaqsu n-nies tagħna hemm barra. Ġifieri n-nies tagħna hemm barra
meta jisimgħu il-politiċi jitkellmu u jindunaw anke kif għedna fi programmi oħra li l-politika jisa qed tixxotta mill-ħsieb. Illum hemm kont qed nitkellem ftit ilu qabel ma ġejt hawn ma' xi ħadd. U jiena nħobb niktibha u ngħidha, dan il-pajjiż qegħdin niftaqru mill-ħsieb. U kollox qiegħed jintafa bħala priorità fuq l-immaġini, fuq l-image. Kemm ħan kapaċi nieħdu ritratti, jekkux mal-qattus jew mal-kelb, kemm kapaċi fil-festa nitan u ma dak jew mal-oħra, imbagħad aħna nġibu l-likes. Allura l-politika qed issir mhux fuq is-saħħa tal-ħsieb, mhux fuq is-saħħa tal-prodott politiku tal-alternattiva li semmejt inti, imma kemm ħanuru li għandna ħbieb, ma' min sa nitħabbu, ma' min sa naraw li qegħdin nidru nieklu jew nixorbu. Kollox huwa l-image, kif sa nidru, kif sa nagħmluha. Il-ħsieb qed jonqos. U allura kif għadna anke fi programmi li għaddew u ma tibda tinduna li f'dan il-programm qegħdin impoġġu jdejna fuq il-ferita vera u mmissu ħanajdu hekk fejn l-polz tal-poplu tagħna tan-nies tagħna. Qegħdin naraw li fl-aħħar mill-aħħar alternattiva m'hemmx għax ħsieb politiku m'hemmx. Illum il-ġurnata l-politika ssejr fuq sempliċement jien kif se nirbaħ il-voti, il-viżjoni politika m'hemmx, għaliex illum anke meta imorru nies jitkellmu mal-Prim Ministru, illum l-ekonomija sejra day to day running, u dan nibdew nindunaw. Kif l-aħda mill-ikbar problemi li għandu żgħażagħ tagħna, il-biża li ma jistax ikollhom proprjetà. Il-fatt li f'Malta għandna demografikament issa l-inqas rata ta' twelid fl-Ewropa. Aħna qegħdin nirriskjaw li nkunu popolazzjoni mhux li m'għandniex futur ekonomiku, imma anke bħala eżistenza ta' dan il-poplu qed nistgħu nġibu lilna nfusna f'diffikultà li l-poplu Malti kif qal ftit ilu l-istess President ta' Malta għad jistgħu jibdew jiġu ifittxuna ma jsibuniex. Forsi espressjoni ftit goffa, imma r-realtà qiegħed. Jekk wieħed jara ftit statistika ħalli nkunu nistgħu tibnu l-argumenti tagħkom, skont rapport li preżentat fil-Parlament, u dan issa biex jibda dejjem isaħħaħ l-argument tal-konsum. Il-numru ta' ħaddiema minn barra mill-Unjoni Ewropea fl-2011 kien ta' 5,000. U fl-2022 f'Awwissu tal-2022 tal-għal 50,000. Zieda għal 10 darbiet aktar. F'Awwissu ta' sena ilu ġer rapportat mill-Gvern stess, mistoqsija parlamentari fil-Parlament, li n-numru ta' ħaddiema barra mill-Unjoni Ewropea. Mhux tot tal-Unjoni Ewropea wkoll, barra mill-Unjoni Ewropea tal-50,000. Jiġifieri bil-ħaddiema ta' barra l-Unjoni Ewropea u ġejjin mill-Unjoni Ewropea, il-foreign population il-ħattalat il-fuq minn 115,000. U dan kollu għaliex l-ekonomija tagħna ibbażata biss għal dawn l-aħħar 10 snin fuq il-konsum. Konsum kien ifisser ukoll allura l-industrija tal-bini li semma l-ewwel anke Carmena. Allum kważi ma nistgħux nifqu nibnu għax jekk nifqu nibnu tieqaf l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Carmena, u wara Iva, fil-fatt jiena naħseb ħanibdew minn hekk. Il-istorja kif dejjem ngħidmu iktar lura minn 10 snin. Ilu ġifieri wieħed jista' jitkellem fuq dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, jista' jitkellem fuq ħafna affarijiet. Personalment naħseb il-problema hi li kif semma ġejk il-xiftjajna il-ger tagħna ideoloġiku biex nallinjaw ruħna mal-tendenzi sejħilhom liberali globalisti li ġejjin minn naħa tal-Amerika, minn naħa tal-Ingilterra, eċċetera, u li forsi anke bidħul tagħna fl-Ewropa aċċelleraw ruhom. Però li żguru li bħala poplu naħseb qegħdin fi kriżi kbira għaliex għandna ekonomija mibnija. L-ewwel ħaġa għandna politiċi bla viżjoni, ġifieri kemm hawn politiċi issa dis-sena qamu miż-żewġ naħat tal-Parlament għax mhux mill-gvern biss anke mill-Oppożizzjoni, qamu staqsew kif ħan indirizzaw il-kriżi demografika l għandna f'pajjiżna. Kemm hawn politiċi. Kemm hawn meta jissemma xi politiku x'għad mill-politiċi tal-partit iż-żgħar. Isemmi dal-affarijiet huma jgħidu razzist.
Kemm, anzi, kien hemm deputati kien Sezbal u Omar Farrugia tal-gvern li semmija dil-ġimgħa. In affair, stedi suppost kellha tkun l-oppożizzjoni, ma tu anke l-istat staġnat tal-Parlament tal-politika Maltija, staġnat. Għarajt l-politiku biex imur fil-marċ, juqot juhu drinks ma' nies, juhu ritratti, juqot jifraħ. U daqshekk, ġifieri dina. Mela, il-kriżi demografika kemm qed tiġi indirizzata? Viżjoni fit-tul. 10 snin oħra, x'se jkun fadal minn Malta? Għaliex jiena jekk daw jaħdmu qasmu sa ġejjin ħafna wedi, ġejt elezzjoni biex aħna ngħidu daw ġabu ktar voti mill-oħrajn. Anke fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li minn Malta fil-Ewropa stess mhux li jagħtuhomx importanza enormi, ġifieri ħafna drabi, pereżempju Franza jkunu politiċi li għadda żmienhom pażwiem li tfahom tu paxxera u ġifieri tfahom ġol-Parlament Ewropew. Ma Malta nagħmlu tiġrija sħiħa qisu tiġrija ta' superstars biex nilħu l-Parlament Ewropew. U se jagħmlu fil-Parlament Ewropew ma naħsibx qatlaw ħafna blat. Ġifieri qed nitkellem hekk qed inkun dan għaliex jekk il-poplu xettiku għandu għalfejn jkun xettiku. Issa, il-fatt li Malta pajjiżna f'daqqa waħda fil-li konna qed ngħixu sa ċertu tranquillità f'daqqa waħda fullat fuq xulxin. Nies ħafna nies, ħafna ħadema barra laqas għandhom irruq ġdan ħafna minnhom huma fluidi ġuda ġew Malta jaħdem ħafna drabi li l-kundizzjoni tiegħu jiena ma nħobbx ngħid jiena jdejjaqna ħafna diskors razzist fis-sens li għax il-barranin il-verità this is a badly managed situation. Għaliex jekk tara il-barranin li kien jiġu f'Malta matul is-snin, pereżempju Malta kellna għal 100 u ma nafx kemm il-sena komunità Indjana. Ħadd ma kien jinduna, kieku mhux ngħidu tal-Indjani u l-ħallu tal-Indjani, ħadd ma kien jinduna. Dabba kien anki porta li sindku kienet ta' mill-Reġjun Indjana ħadd ma nduna l-Indjana. Għaliex it was a well-managed situation, din daħlet integraw fil-ħajja Maltija, ħadd ma ħabbel rasu. Da waħda ġibna ħafna nies, pereżempju, nimpurtawhom apparti li jkollhom iħallsu żomma biex jiġu eċċetera, ħafna stejjer u aġenziji u dan kollu. Iwaqqaw is-suq tax-xogħol u ma stess ma nafx kemm qed imorru tajjeb hawn Malta ma nafx kemm veru pagi taw forsi jaħdem ma il-pagi mhux tajbin. Kundizzjonijiet smajna b'ħafna nies li weġġew anke fuq ix-xogħol tal-bini, mhux biss Maltin, imma anke kellek ħafna barranin. Ma rridux ninsew każi bħal dak li waqa' u l-muallem tiegħu ħallih fuq il-bankina qallu għedt li daqtet il-karozza, liħor li waqgħet il-binja tal-lukanda fuq, liħor li waqa' mill-loli, ġiek taqbad issemmi kull sena għandek ammont ta' vittmi ħanajdu hekk ta' dawn l-inċidenti. Sempliċement biex nżidu fl-industrija b'droga tal-bini u dil-influss ta' kapital eżaġerat, bnies illi huma cheap labor bażikament biex ma nsemmux daw tal-muturi u inċidenti li jkollhom. Il-bambin biss jaf kemm di sitwazzjoni kemm ħażina. U x'se jiġri ħadibqa' sejrek din l-ekonomija qed nsemma tajjeb ħafna li l-popolazzjoni qed tonqos. Jiena nħobb ngħid aħna nitkellmu żgħażagħ u l-futur taż-żgħażagħ. Ejjew nqisu ħaġa. Kemm naqqas in-numru taż-żgħażagħ ġo pajjiżna. Għax kultant mis-snin sittillaw dejjem nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. U ħafna drabi ġew moħħna jkollna żgħażagħ ta' 70 ngħidilhom jiena dawk il-famużi xjuħ illi baqgħu jimmaġinaw li żgħażagħ huma bħalhom. Iż-żgħażagħ ta' snin 60 pereżempju ta' rock and roll. Imma llum il-ġurnata n-numru ta' żgħażagħ naqas. U anke inbidlu ċertu affarijiet, ċertu trends li mhux neċessarjament għax huma taż-żgħażagħ huma tajbin, mhux neċessarjament huma ta' ġid taż-żgħażagħ u mhux neċessarjament għaliex id-dinja kummerċjali iż-żgħażagħ tippreżentahom bħala fatt iż-żgħażagħ pereżempju kollha jriduhom, ikun hemm żgħażagħ ma jriduhomx ċertu trends pereżempju. And they go against the grain. Fuq kollox, Edwin semma il-futur, il-binja ta' familja. Illum il-ġurnata, jekk tara anke postijiet kif qed jinbnew mhux possibbli jkollok familja. L-iktar jkollok wilt, u anke dak il-wilt qed jiġi diffiċli llum għax spazju, spejjeż. U sadattant politika favur il-familja, favur il-natalità, favur it-twelid, favur nżidu l-popolazzjoni b'mod naturali u organiku minflok ma noqogħdu nimportaw cheap labor li ħafna drabi huma stess huma vittmi, ġifieri hekk jiena dejaqni diskors razzist għaliex irridu nitkellmu fuq diskors ta'
ta' dawn nies qed iġibu sibu xogħol u ħafna drabi x-xogħol tagħhom ma tkun ta' tbatija, ġifieri l-ġenna tagħhom mhux qed isibu ġenna fl-art hawnhekk, ħafna minnhom jitilqu disperati, ġifieri mdejqin, ġifieri lura ġifieri allura diskors ta' natalità fil-pajjiż ment suppost il-politiċi tagħna li huma ulit l-art li huma dak il-politiċi aħna nivvutawlhom u qed inħallsuhom bit-taxxi tagħna wkoll. Flok ma jagħmlu politika favur natalità, favur il-tkabbir organiku, qed isibu dis-soluzzjoni u mbagħad jirrikattaw kax jgħidulek kieku ma nagħmlux hekk ma tħallas il-pensjoni. Ma nafx, ġifieri onestament, ma nafx x'sa jifdal biex jieħdu l-pensjoni nibqgħu sejrin hekk, jiġifieri għax hekk ma jkollokx il-poplu. Jiena ngħid nibqgħu hekk assidwi tal-indipendenza ma jgħidlilnax. Illa l-poplu Malti jiġi minorità u forsi jispiċċa bħala poplu, ikunu nutli nitkellmu fuq indipendenza, ħelsien, repubblika, jkunu termini vagi u bla sens, jiġifieri. Allora l-poplu jrid jaħseb nara x'inhu l-futur tiegħu. Nimmaġina dawk il-kwart tal-popolazzjoni li u iktar li qed jikbru kif rajna li qed jiġbgħu din qed jieħduha fattur ukoll, jiġifieri. Irridu Karm, mhux naqtalek il-kelma, imma qed ittini ħsieb li rridu nġibu r-riżultat tal-ċensiment li saru niddiskutuh f'dan il-programm, illa għaliex dak li qed tajt inti tant huwa veru li jekk min issejjer żball fil-komunità ta' San Pawl il-Baħar ġie rreġistrat li hemm iktar jgħixu barranin milli hemm Maltin. Anki l-imsejda, taslima, ġifieri għandek xerba lokalitajiet. Jiġifieri wieħed irid jibda jifhem dal-pajjiż li aħna bdejna nitkellmu imma x'futur għandu. Llum il-futur mhuwiex sempliċement imċajpar għax għandna dawn l-isfidi, imma futur għax m'għandniex viżjoni għal soluzzjonijiet. Allura se nibqgħu ngħixu f'dal problemi. Għandek sitwazzjoni wkoll fejn pereżempju anke l-wirt storiku pereżempju anke kulturali tagħna qed ikun taħt stress qawwi minħabba l-bini pereżempju bit-stili ta' bini li kienu jikkaratterizzaw ċertu żoni qed injaqgħu qed jinbnew f'gabubi kbar sempliċement u ta' min jistaqsi. Jar fl-ibliet l-irħula, toroq fl-ibliet l-irħula tagħna li kienu toroq immaġina l-Mosta Berkil-Kara li fil-li kien it-triq ta' żewġ solari, għexu ġenerazzjonijiet, illum qegħdin jaqgħu dawk id-djar biex jitelgħu blokki tal-erba' solari. U l-komunitajiet li għexu fejn spiċċaw, ġifieri. Problemi ta' parking, batta dranaġġ. U dinha hija rivoluzzjoni soċjali kbira li l-effetti tagħha anki għall-futur anki qrib. L-isfida taż-żgħażagħ ġej. Biex nkompli fuq li kienet jgħid Karmenu, naħseb nixtieq nitkellem fuq żewġ punti partikolari. L-ewwel punt li kont semmejt inti rigward il-politiċi bla ħsieb. U t-tieni punt rigward l-ekonomija. Naħseb li jiena huma pjuttost relatati dawn. Issa fuq il-politiċi, inti qed li llum maċċew politika ta' ħsieb, huwa veru. Llum mhux politiċi għandna, llum nies merkantili għandna, jiġifieri llum jidħlu għall-politika saru mhux għall-ideal politiku, jidħlu għall-politika llum saru biex jakkwistaw. U dan qed narawha. Kemm hawn nies illum eżempju lesti jiġu saħansitra oppressati ħabba it-twemmin ideoloġiku tagħhom, ħabba l-politika tagħhom. Palma kien pereżempju il-qatt minn Sinerik Mizzi, illi kien bniedem ta' valuri, illi saħansitra qala fuq wiċċu anke minn pajjiżu stess u ġie eżiljat minn pajjiżu ħabba l-ideali li jemmen fih, kien Prim Ministru mitfqir ukoll, kemm hawn min jista' jgħid mill-politiċi llum ħajmutu fqar. Nista' ngħidlek ħadd. U din twassalni wkoll għal mod kif naħsbuha rigward l-ekonomija tagħna, illi hija relatata ma' din l-ideoloġija neoliberalista globalista, illi it-tkabbir ekonomiku sar l-alla l-ġdid tagħna. Kif taf fil-Kostituzzjoni ta' Malta għandna miktub li reliġjon Kattolika hija reliġjon uffiċjali ta' Malta. Jiena llum ngħid li dik saret redundant. Ir-reliġjon uffiċjali ta' Malta hi it-tkabbir ekonomiku akkosta kollox, dak ir-reliġjon il-ġdid tagħna. U l-alla huwa il-GDP tagħna saret jien u Alla sidek, hekk għedna. Dik relatata ma' di, però Edwin. Il-kmandament inbidlu, saru nikbuhom jien u Alla sidek. U ħan nispjegalek għalfejn. Illum issa li ġara minħabba din is-subordinazzjoni ta' kulħadd lejn it-tkabbir ekonomiku, ovvjament ma jistax ikollok komunità
ma jistax ikollok radiċi fil-pajjiż, ma jistax ikollok fidi, ma jistax il-globalizmu jattakka il-fondazzjonijiet l-aktar sinifikanti tal-pajjiż. Tal-pajjiż nasal ngħid, għax il-globalizmu ma jemminx bil-frontieri tal-pajjiż, ma jemminx b'identità tal-pajjiż, jemmen illi għandek kapital u ħaddiema. U dawn huma interchangeable bejn il-frontiera tad-dinja kollha. Ġifri m'għandekx massa ta' nies illi għandhom identità komuni illi tmur lura s-sekli u li jistgħu jidentifikaw magħha. Ħanatu eżempju tajjeb, ħanatu eżempju ċar ħalli niftehmu. Ħares lejn it-timijiet tal-futbol. Illum il-ġurnata. Jekk tħares lejn it-tim tal-Milan. Ftit ilu kellemt ma' supporter tal-Milan. Illum, tħares lejn il-Juventus, tħares lejn il-Liverpool, tħares lejn Manchester. Alright, għalaw damdim ma forsi jirbħu. Imma illum, mhumiex magħmuli mill-Ingliżi, mhumiex magħmuli mill-Taljani, mhumiex magħmuli mill-ċittadini ta' Milan, taqqas it-tim tal-Mosta mu magħmul mill-Mostrin, laqqas tal-Ħamrun mu magħmul mill-Ħamrun, jiżinawgurawlhom minnaw għal-Rab, laqqas tal-Rabat. Minn feqedin inxandru mu magħmul mill-Rabtin, dawn huma l-istess ħaġa bħal huma l-pajjiżi. U biex inkompli fuq dak li kont qed ngħid, għalfejn ma dan l-attakk fuq l-identitajiet tan-nazzjonijiet. Nitkellem fuq Malta għax ovvjament aħna nitkellmu fuq is-sitwazzjoni tagħna hawnhekk. Għalfejn eżempju illum tisma' ħafna, mhux illum biss ilha għaddejja din, imma tisma' ħafna x'inhu l-Malti, xi tfisser li tkun Malti. Il-Malti jeżisti? Tisma' ħafna nies minn ċertu klassi u minn ċertu post fejn dan l-erf jekk tista' seħħlu erf qed joħroġ. Illi irawmu ċertu sens ta' dubju fl-identità Maltija. Illi trawwem kundizzjoni illi isma' identità Maltija ma teżistix. Mhux veru teżisti, artifiċjali. U din l-istess għan-nazzjonijiet l-oħra. U dan huwa il għaliex din l-ideoloġija globalista ma tridx li jkun hemm nies attaċċati ma' nazzjon bradiċi, ma jridx li jkun hemm identità, għax tmur kontra l-interess ekonomiku tagħha illi inti kemm jista' jkun timmassimizza l-profitti u l-pagi tan-nies iżommhom baxxi kemm jista' jkun. Din hija xi ħaġa li qegħdin naraw f'Malta eżempju. Issa ħaġa oħra illi ġara minħabba din is-sistema ekonomika hija wkoll kriżi ta' identità mhux bħala pajjiż, imma anke fl-individwi stess. Saħansitra llum qegħdin jippromovu dawn l-ideoloġiji eżempju tal-ġeneru. Illi jiena nista' identifika kif irid, nista' nqum filgħodu ngħid li jien raġel, nista' nqum l-għada ngħid li jien mara. Eventwalment Alla jaf x'iktar tista' tidentifika fil-futur. Imma ġifieri minħabba dawn l-inċertezzi li rawmu fina, dan l-attakk fuq individwalità, fuq li jkollok identità, li jkollok karattru, Neħħejna l-istabilità. In-nies li jitkellmu fuq id-diversità ġabuna bla diversità, għax kulħadd sar din il-kundizzjoni li ħadd ma jaf x'inhu, ħadd ma jaf fiex jemmen, ħadd ma iddistabilizzajna il-soċjetà u l-familja u l-individu. U b'dawn l-inċertezzi kollha, għax dawn in-nies ħasbu speċjalment f'dawn l-aħħar xahar snin li hija parti mit-tema wkoll taħt dan il-gvern, però ngħid li ż-żerrija nżerat anke fi żmien qabel taħt gvernijiet oħrajn, illi iktar ma nippromovu dawn l-hekk imsejħa drittijiet ċivili, drittijiet tal-individwu, eċċetera, eċċetera, ħasbu illi iktar ħajkollna soċjetà kuntenta. Mentri fil-verità qegħdin naraw totalment l-oppost. Illum iż-żieda fis-suwiċidi eżempju u fid-depressjoni żdiedet mhux naqset, mhux ovvja jżidu jekk ħadd ma jaf fiex jemmen x'inhu u x'mhux u qasbiss għandu ċertezza li ħajkollu futur stabbli. Riżultat ta' da kollu żdied in-numru ta' dawk li qas għandhom fiduċja fil-politika. Eżatt. Għax ma kellna f'dan il-pajjiż 70,000 ruħ li ma jmurrux jivvotaw. Jekk tippermettuli f'del każ mill-mod kif stmaw il-politiċi lill-poplu hija ħaġa tajba
li ma tkunx fiduċja, eżis spettaturi. Taf dawhomx il-daw l-qabda li se tisaħħlu s-siġġu. Nifakkar li 11 minnhom qegħdin hemmhekk minn il-vot tagħkom daw. Sempliċement il-kwoti u dal-affarijiet u bil-favoritizmu. Mela allura taf dawhomx tagħmlu sew. Għamlu sew taf daw ma ħaqhomx taf daw qas rispett ma ħaqhom. Għax daw mhux daħħu interessi tagħkom. Il-mument li l-politiku jibda jqum minn hemm. Għalek ħadajba sallimt l-Adrian Dalija għaliex għamil biċċa xogħol favur il-poplu Malti. Dak li ttieħed mill-barrani ma ġabu. Il-moment li politiku ħajqum hemmhekk u jiddefendi l-Malti, imbagħad tibda stmaħ. Il-pija biex imur Brussels u biex joqgħod imur law, joqgħod imur lem u joqgħod jiddandan taf dawhomx tagħmlu sew. U jiena ħanejt waħda, ġejk semma punt l-ewwel tajjeb ħafna fuq Erik Mizzi. Erik Mizzi qabel ma miet kien tkellem ftit qabel ma miet, kien għamel diskors dak iż-żmien kien għadej il-kwistju ta' komuniżmu u l-gwerra l-bierda. L-ispirtu materjalista. Ekku, Erik Mizzi qal li l-ispirtu materjalista huwa aktar perikolus mill-komuniżmu. Tifhmu qed naħu gost qed nara żgħażagħ li mhumiex fil-Partit Nazzjonalista, ifakru dal-bniedem kbir li l-Partit Nazzjonalista ddeċida li jinsieħ, jiġifieri, u llum ma daħlu Marxist jara l-arkivju tiegħu ta' li maqdru qallu korrott ta' li l-politiku li mitfqir għajru korrott dal-bniedem u marru jagħtuh il-red carpet service illum, is-sinjuri mid-Union tal-Pjetà, jiġifieri, biex taraw fiex waqgħu dawn in-nies. Imma insomma, kompli ma ntellifkomx. Immorru mill-ewwel dak li kien qed jgħidlek u nkomplu fuqha. L-ekonomija, l-individu. U jien għandi mistoqsija. Jekk l-ewwel inħarsu lejn l-aħħar żew statistiċi li ħarġu, għandna waħda li ttina sollif, li ttina ftit relief. Hija statistika li turina li Malta kellha bħala pajjiż tkabbir ekonomiku. Fost wieħed mill-ewwel tlieta mill-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, it-tielet l-iktar pajjiż li kellu tkabbir ekonomiku. Imma fl-istess ħin ta' dwejja u tal-biża li Malta wieħed mill-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li fih ma kellux żieda fil-paga minima. Jew inkella impoġġija aħjar wieħed mill-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea bl-inqas żieda ta' paga minima. U tiġi allura waħida il-mistoqsija għalhekk il-ħin kollu qegħdin nagħmlu tajjeb ngħidu x'futur għandna f'dal pajjiż. Fejn l-ħsieb politiku, fejn il-viżjoni? Il-mistoqsija tiġi waħda. Jekk għandna tkabbir ekonomiku, kif għadt inti fl-istess ħin l-istatistika is proving you right. Ittatik proset għal-ħsieb tiegħek għax dak li qed tgħid inti jiena qiegħed insaħħaħulek bl-istatistika li ħarġet f'dal pajjiż. Fl-istess ħin il-paga minima ma żdieditx, waħda mill-inqas li żdiedet fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Mela it-tkabbir ekonomiku il-ħolqien tal-ġejt marant ftit nies, illa għaliex dawk li jaħdmu bil-paga minima, iż-żieda tal-paga minima kien minimu, kien ftit. Mela it-tkabbir ekonomiku li niftaħru li kellna bħala pajjiż ma tqassamx fuq kulħadd xorta. Imbagħad biex inkompli insaħħaħlek l-argumenti ma tkunu tistgħu titkellmu fuqu. Fiex ħin naraw ir-rapport anke rigward kif qegħdin ngħixu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Fl-2014 kellna 15.8% tan-nies tal-poplu f'riskju tal-faqar. Fl-2021 meta tkabbir ekonomiku dejjem niftaħru li qed jiżdied, imma n-nies fir-riskju tal-faqar żdied għal 16.9%. Imma dawk li kienu għal min forsi jgħid bejn 15.8 u 16.9 hemm 1%. Mela, imma mbagħad dawk in-nies li jaqalaw 60%, less than 60%, inqas minn 60% ta' dik li hija il-median household disposable income, ta' dik jiġifieri l-income li inti suppost taħdem għandek bżonn biex tgħix bħala familja, 60% dawk żdiedu in-nies u allura f'Malta jfisser li għandek żieda fin-nies li għandhom li qegħdin jaqalaw inqas minn 60% ta' dak li huwa l-inqas li beħt tgħix. U dawn in-nies allura bejn l-2013 biex issa nsidu
problema oħra. U l-2022 biex naraw l-ekonomija tal-konsum fuq xiex kienet titfa l-priorità tagħha, semmejnija l-ewwel semmejnija Karmenu, il-bini f'Malta kellna noħorġu permessi, skużat, hawn min jgħid l-awtorità tal-ippjanar ma dix jisim awtorità tal-ippjanar imma awtorità tal-ħruġ tal-permessi. U kellna 76,000, propja 76,407 new dwellings were approved. Jiġifieri permess ta' ħruġ ta' bini li għall-ekonomija tagħna li kieku dawn ma ħarġux ma kienx ikonna tkabbir ekonomiku u r-riżultat ta' dan kien the aglification of Malta. Għax kerraħna kullimkien. Jiena rajt fuq il-Facebook tiegħek Karm ir-ritratt li tal-lajt illum, jiġifieri tal-proġett ta' Villa Rosa, jew il-prezz huwa li tibqa' tara xtajta u l-ambjent kif kien, jew issa dak it-torri. Illum kif ġejna f'din l-ekonomija tagħna, il-permess ta' dak it-torri ma jistax ma joħroġ għax jekk l-awtorità tal-ippjanar hija li titpompja tkabbir ekonomiku b'kemm toħroġ permessi tal-bini. Għax jekk ma toħroġ il-permessi tal-bini u jieqaf il-kostruzzjoni kif hawn min tiġa meta jkellimni jgħid li l-bini qed jieqaf tajjeb għal min iħobb l-ambjent imma l-ekonomija tibda tħoss l-iskossi. U tħoss l-iskossi għax m'għandniex alternattiva biex ħanoħolqu l-ġid f'dan il-pajjiż. M'għandniex alternattiva. L-unika ħaġa li kellna f'dan il-pajjiż hija il-bini, il-konsum bil-barranin u r-riżultat ta' dak kollu huwa dak li għadek kemm qed tgħid inti imsaħħaħ minn din l-istatistika. Karmien. Jiena m'iniex ekonomist, però jidher li kultant f'pajjiż deflation hija importanti għax dana din l-ekonomija kemm ħaddhom tikber. F'mument minnhom tista' tisplodi. U allura aħjar bħal meta għandek bużieqa tibda tnaqqas ħad tkun maniġġabbli għaliex ma ħsibx ħad tibqa' maniġġabbli. Mhix biss kwistjoni ta' ambjent, apparti li l-bniedem huwa magħmul mill-ġisem u mir-ruħ jgħidu anke mill-ispiritwal, jiġifieri l-ispiritwal anke mhux biss kwistjoni ta' reliġjon imma fis-sollif, fil-rilassament. Il-qerda tal-ambjent qed toħloq ħafna wkoll affetti ħżiena fuq il-psika tagħna, ġifieri. Imma wkoll għaliex jista' jiġi mument meta din l-ekonomija bla fuq xi ħadd ispiċċa ma nkunx nistgħu nagħmlu. Jiena personalment naħseb li verament ma nistgħu tgħidu li sa ġejna dependu l-ħares tieqaf il-bini ma ngħid li wasal iż-żmien nibdew waqfuha din dal-mudell ekonomiku ta' xi ħajbqa' sejjer apparti li ġabna fil-punt ta' estinzjoni bħala poplu. Ma hawnhekk insemmi ħafna stejjer anke f'eżempju fl-istorja ta' soċjetajiet li kibru ħafna u krullaw. Min jista' jfittex jiġifieri. Ma anki wasalna fi stadju wkoll li pereżempju mhix maniġġabbli l-ħajja pereżempju fit-toroq pereżempju kemm ħandumu jaqalgħu toroq bla doċċ biex jgħaddu dranaġġ, biex jgħaddu hekk, biex iwassaw traffiku. Kemm ħandumu, ġifieri hawn lokalitajiet ilhom toroq magħluqin snin issa. Din ħaġa sabiħa din kuntentizza. Biex imbagħad dak li jkun jagħmel ftit flus jixi villa fisqallija biex jaħrab biex imur isib dik li qabel kienet Malta u kontenti li Malta sara hekk. U min m'għandux flus ikollu qed jitwikkab dawn l-affarijiet. Jiġifieri minna nifisha dejna hija sinjal ta' affarijiet bla sens, jiġifieri. Veru tgħidu għax il-Malti jgħedha b'kollox isseħreġ iċ-ċekk. Imma nerġa' ngħid dawk il-100,000 jew kemm hemm li qed jgħidu aħna maħniex se nivvutaw qatt ma kienet din naħseb jiena xi soltu dejjem mhumiex xert in-nies jgħidu li qed jgħidu qatt mhux se nivvutaw. Dik hija sinjali raw ħafna nies sajjew ħafna nies. Il-problemi qegħdin jafsu. Ekku għajjew u xebaw u qed jiġba l-poplu issa l-ġid l-ekonomija inti semmejt il-GDP l-ogħla ekonomija li kellna fix-xittilet fl-Ewropa. Imma fil-verità Ma sarfet f'xejn. Ma sarfitx hekk jiena l-paga tiegħi baqgħet l-istess jew u l-ħajja li ma nistax il-kwalità ta' ħajja tiegħi waqgħet. Jiena nemmen ħaġa li jekk trid isir bidla fil-pajjiż trid tkun mhux biss waħda materjali ma waħda spiritwali u kulturali għax inutli dan il-problema kbira tal-oppożizzjoni attwali jitkellmu ħafna fuq nħallu l-affarijiet kif huma imma tivvutaw lilna x'aħna maħniex korrotti daqshom jew ħallu l-affarijiet kif huma x'aħna
għandna xi natura li naħliqna dat tip ta' affarijiet iso mentalità. Dika ma mhijiex soluzzjoni, trid tipproponi soluzzjonijiet li mhux biss ibidlu il-politika, Joffru tweġibiet. mhux biss ibidlu l-personel ġo Kastilja, pereżempju, imma ħajbidlu il-direzzjoni Ekonomika, ambientali. iktar mill-ekonomika anki kulturali, għax il-politika tiġi rifet il-ġimgħa l-oħra. Downstream politics comes downstream from culture. Dak il-isbu l-kbir tan-nazzjonalisti għal 25 sena li ħasbu li jollu l-kwalità tal-ħajja, fej qabel kien il-kwalità tal-ħajja bbażata fuq ċertu soċjaliżmu li kien malwa kien jolli s-soċjetà ma mbagħad fl-istess waqt il-ħajja kienet pjuttost on a working class level, da għallu isma nżidu l-middle class. Mela jgħan n-ranġaw l-kwalità ħajja, ma mbagħad ma bdewx jirrealizzaw il-kulturalment, il-battalja kienet jitjiet fuq għal-battalja kulturali. Issa, sakemm ma jkollokx bidla kulturali, u li dik bidla kulturali aħna jgħidu bidla bbażata fuq il-valuri, għaliex naf li kwaw xi grupp Marxista tipografiti jgħidu bil-maqlub, jgħidu berek li tkun waħda pjuttost xellugija Marxista, aħna nemmnu fil-bidla kulturali tiġi fuq il-valuri li bnew is-soċjetà tagħna. Jekk mhux se nimsaħħu minnaw, downstream to politics, il-politika isu bħal meta għandek hawnhekk għandek in-nixxija u hawnhekk għandek l-ilma li mbagħad imur fix-xmara imur fil-baħar. Jekk ħadd ħammiġa minn hawnhekk, imbagħad hawnhekk ħadd tkun xmara maħmuġa u ma jkunx hemm ħajja fija. U dak li żball ma nistgħux nenfasizzaw biss tkabbir ekonomiku, imma globalment bħala soċjetà kemm ħadd tkun mill-ħajja. U dan f'dak imbagħad tibda tgħodda fehem ħajkollok familji kuntenti, b'saħħithom allura li x'nafu huwa fatt statistikament li fejn għandek familji ta' kuntenti bad ikollok inqas stress fil-familja, tfal li huma kuntenti, ħaddiema li fuq il-post tax-xogħol huma aktar siguri, stat li jpoġġi l-interess tal-poplu, tal-ċittadin, tal-poplu tiegħu b'mod holistiku l-ewwel. Niġu għal Jake, però Jake, nista' npoġġilek mistoqsija. Kemm sandumu niddependu minn ekonomija li tikber minn fuq iċ-cheap labor tal-barra ninfostna? Fi kliem ieħor, kemm sandumu niddependu fuq skjavitu tal-barra ninfostna wkoll? Jiġifieri qed ngħidlek hekk, għaliex iż-żgħażagħ naf li titkellmu huma konxi ta' din il-problema. X'inhi l-idea taż-żagħżugħ Malti? Jiena naħseb hemm problema fiha din. Għax numru sostanzjali taż-żgħażagħ Maltin, jiena ħan nitkellem għal dawk mod speċjali li jħorġu mill-università, eżempju, irawmuhom ċertu idea li jekk b'xi mod jew ieħor jopponu l-barranin jew l-immigrazzjoni, ħajjittimbrawhom bħala xi razzisti il-dan nies li qegħdin iwettqu xi dnub kardinali. Il-verità imma però li il-tip ta' ekonomija li qegħdin ngħixu kreat prekarjat u hija razzista kif qed tgħid inti. Għax dawn l-istess nies. Ekonomija razzista. Għax dawn l-istess nies. Għax tgħix minn fuq l-iskjavitu. Ma niftakru li Joseph Muscat kien qal darba minnhom jekk jidilli qabel l-elezzjoni tal-Ewropa m'iniex ċert illi fejn qabel aħna konna nservu l-barranin, illum il-barranin qed iservu lilna. Issa jekk dik mhix frażi razzista ma nafx x'inhi. Ġifieri dan mill-istess persuna li l-gvern tiegħu jippromovi l-inklużjoni u dawn ħafna affarijiet. Issa l-punt tiegħi hu din l-ekonomija, dawn in-nies, speċjalment dawk l-NGOs xellugin u anke ċerti partiti politiċi illi ma jridux isemmu l-kwistjoni tal-immigrazzjoni, ma jridu jipromovuh, jridu ndaħlu l-immigranti biex nuru l-umanità tagħna. Ngħid jien x'umanità jidi. Dawn jafu għalfejn qed indaħluhom dal-barranin, mhux qed indaħluhom u qed nieħduhom il-Fenicia Hotel u ntuhom sodda sabiħa, tifhem, dawn qegħdin jiġu sfruttati dawn in-nies. Jiena milux kont ktibt artiklu u ġie ppubblikat u fih kont ktibt illi il-barranin qed inġibuhom biex nisfruttawhom u l-Maltin saru dispensabbli. U dan hu għaliex qegħdin jiġu medda. Dispensabbli fisser nużaw Dispensabbli fis-sens, mhux biss nużaw narmu, imma dispensabbli ġifieri m'għandix bżonnok. Letteralment m'għandix bżonnok. Ngħaddi minn ajrek. Ngħaddi minn ajrek għax bik ħanifranka iktar flus u b'dan li ġej minn
xi pajjiż tat-tielet dinja illi apparentament suppost dawn qed inġibuhom hawnhekk biex nuru l-umanità tagħna. Erħas minnek. Qed inġibuhom bħala cheap labor, prekarjat. Ġifieri u l-problema hi li llum anke l-Maltin qed jibdew jħossu dan l-istess effett ekonomiku li dawn il-barranin qed iħossu għax il-ħajja Malta saret inaffordabbli għal Maltin daqskemm għal barranin ukoll issa. U ma tajċ qed inġibu barranin ta' kwalità eżempju illi il-pagi kapaċi bil-kompetizzjoni nolluhom. Qed inġi letteralment il-modell ekonomiku tagħna huwa bbażat fuq l-isfruttar tal-ħaddiem. Jiġifieri hija ironika il għaliex il-partit fil-gvern huwa il-partit tal-ħaddiema suppost. U dan għamel naħseb l-iktar gvern li jagħmel biex il-ħaddiem iżommu kemm jista' jkun fi prekarjat. U nerġa' ntenni il-problema illi inni ngħid mill-bidu ta' xi ximdejna dal-programm. Alternattiva għal dan kollu hemm politika? Bħalissa skont is-sondaġġi li rajna ma jidhirx illi hemm għax hemm numru sostanzjali ta' nies, naħseb xi kwart mill-popolazzjoni tal-votanti, illi jew ma jridux jivvotaw jew ma jafux il min ħajjivvotaw. U biex nagħlaq dan il-punt, irridu niftakru wkoll illi fiha nnifisha din ma rridux narawha biss bħala battalja politika, għax mhix battalja politika, għax hekk nagħmlu kambjament tal-gvern, il-ċansis huma illi l-istess problemi ħanibqgħu. Il-battalja hija waħda oltre minn hekk. Kif qal sew Karmenu, hija fuq kollox battalja kulturali. Qabel konna nsemmu l-istil eżempju brutalista li kienu jibnu s-Sovjetiċi. Taraw bini bla ruħ, letteralment konkret, gris bla ħajja ta' xejn, biss utilitarju. Illum li waqa l-komuniżmu, waqa l-Unjoni Sovjetika, s-soċjaliżmu, miet eċetera, eċetera. Dan il-bini li qegħdin naraw madwarna ma ngħid jiena mhux l-istess stil ta' brutaliżmu bla ruħ. Allura hemmhekk naraw ukoll il-problema u nerġa' ngħid kif kien qal Karmenu semma sew dik il-kwotazzjoni ta' Erik Mizzi illi il-problema f'Malta qed issir il-materjaliżmu illi Malta llum saret pajjiż mhux bliss bla radiċi imma pajjiż bla ruħ ukoll. Għax naħsbu f'termini biss ekonomiċi u materjalisti. Jiena mal-kwotazzjoni ta' Erik Mizzi inżid kwotazzjoni li kien ukoll kliem Edifen Akadami. Li meta kien qal Edifen Akadami, il-Partit Nazzjonalista jibda jitlef il-valuri tiegħu, ikun wasal iż-żmien biex il-Partit Nazzjonalista jibda jitlef lilu nnifsu. Ġifieri l-attenzjoni ta' dawn in-nies li dejjem għexu ma' rib tal-poplu, dejjem kienet li il-valuri huma r-risposta, xi ħaġa li nemmnu fija aħna u dawn il-programmi għalhekk qegħdin nagħmluhom biex insommu ħajjin il-valur. Ma narġa' nagħmel il-mistoqsija lilek Karm, issa biftit differenza u nibdew naslu anke biex nagħlqu. Jiena lil ġej qedtlu kemm sandumu niddependu fuq ekonomija li tikber minn fuq iċ-cheap labor tal-barra ninfosna. U ġej irrisponda tajjeb ħafna kif aħna il-ħaddim Malti kważi qed jiġi disprezzat. U l-kelma disprezzat hija kelma tajba. Disprezzat jonqoslok il-prezz. Tispiċċa cheapin, tispiċċa cheap, taqa cheap. L-ekonomija, il-politika qed twaqqal il-ħaddim tagħna cheap. U fi kliem ieħor kemm sandumu niddependu fuq l-iskjavitu tal-barra ninfosna, ma dan irid inżid ukoll. Fejn marret il-middle class? Semmejna l-middle class, inti semmejta Karm. Rridu joħolqu l-middle class. Illum għandek jew dawk li jifilħu, jew dawk li ma jifilħux. Illum tlifna il-middle class u għandek dawk li bil-kemm jistgħu jgħaddu u dawk li għaddejjin tajjeb ħafna. Dawk li għandhom problema fl-inkam tagħhom u dawk li għandhom inkam tajba ħafna iżejjed. U allura il-poplu tagħna waħda mill-issues li qegħdin iħabtu wiċċa dawn li il-poplu tagħna anke biex jgħixu ħajja ta' kwalità, kemm ħanibqgħu nifilħu għallu li tal-ħajja speċjalment fil-prezzijiet tal-ikel. Il-prodotti tal-ikel li għada pitadek ma nkunux attenti
nistgħu lil bidwi Malti l raħħal Malti npoġġulu diffikultajiet fuq dawnat irridu diskutuhom iktar il-qoddim u nispiċċaw għada pitada kartuna bajt li tiġa saret tiswa ħafna flus. Jekk nitilfu il-farms tat-tiġeġ lokali għada pitada l-bambin jaf li tispiċċa lit-turisti u l-tfal tagħna l-familja Maltija ftit ikunu kapaċi jixtu dik il-kartuna bajt. Jiġifieri da kollu huwa riżultat ta' dak li qed tintiġek tal-globalizzazzjoni ta' din it-tip ta' ekonomija globalizzata. Imma din li għandna bħala pajjiż qed ittellifna anka dik li kienet il-middle class. U allura l-kwalità tal-ħajja minn flok intajbu qegħdin narawha tonqos. Karmenu mbagġejk. Kemm ħaddum, ma tantx tistadax, dan fil-dinja u fl-ekonomija hemm dak is-supply and demand. Id-demand għal cheap labor jidher li hija ħafna demand, ġifiet naraw pereżempju mill-COVID law rajna importazzjoni ta' komunitajiet saħta eluf ta' nies f'industri nafdaw tal-muturi u qasmu l-ikel pereżempju. Għalhekk il-bidla tkun waħda kulturali, ġifieri, però mbagħad għandek il-fatt li fl-istess waqt qed naraw li din l-ewwel mewġa, però ma nafx kemm daw meta jmorru lura f'pajjiżhom qed ikunu kuntenti, jiġifieri wieħed irid jara anki x'effett qed tħalli il-ħaddiema ħafna huma temporani, ġifieri mhux qed joqogħdu minnhom jibqgħu hawnhekk Malta, ma ħafna huma temporani. Dik li jmur pajjiżhom x'ħajjgħidu fuq dal-pajjiż ta' Malta u x'ħadu minnu, ġifieri wieħed irid jara għadu żmien. Jiena ma nafx eżatt meta ħadd tispiċċew kellha jekk se tibqa' dejjem din il-mewġa. Jiena il-sentiment tiegħu li l-lum għadha l-ekonomija li qiegħda tikber b'mod artifiċjali tikrolla f'daqqa. Ma nafx jekk tinnutawx imma dat kabbir kollu ħafna drabi donnu ma tantx hemm isu sens fih, ġifieri isu sens ta' urġenza. U ma naġbi kbira li naraw mument li fih ta' sejna dafqija u ovvjament it-traġedji ma jiġux annunċjati, ġifieri affarijiet għalhekk wieħed irid joqgħod attent. Meddu nsemma l-food security u l-olli tal-ħajja dina oħra problema oħra għaliex minn banda għandek din ix-xewqa pereżempju naf il-ġnien tal-Gżira nagħmlu pompa tal-petrol, fl-istess waqt il-gvern huwa kommessi jdaħħal karozzi elettroniċi pereżempju. Nifhmu ġifieri għandek ħafna ġenġa dal-pajjiż, ġifieri permessi joħorġu. Tradizzjonijiet. Eżatt, u dan ma nafx kemm ħaddumu sejrin bija. Issa fl-aħħar mill-aħħar wieħed irid iqis kollox. Long term il-politiċi mhux jitaħarsu. Allora l-poplu jitħares long term, ġiet ikun hawn minoranzi kreattivi ġu tal-pajjiż illi jibdew ħarsu naqraw jippjanaw l-affarijiet għaliex onestament jekk tippretendu li il-politiċi ta' żewġ partiti prinċipali għandhom xi viżjoni għall-futur naħseb jiena jekk għadkom din l-illużjoni about time tieħdu xawar kiesaħ u tistempħu daqsxejn. Għaliex mhux qed nara u għalhekk naħseb il-wasal iż-żmien tal-ħolqien ta' minoranzi kreattivi ta' nies li jibdew jaħsbu naqra u anki jieħdu ċertu jekk jibdew jaħsbu b'mod alternattiv anki għal dawn l-affarijiet għaliex mhux qed nara ovvjament il-futur mhux sabiħ, jiena mhux se nkun jiena kif nara jiena l-futur jekk jibqa' sejjer kif inhu sejjer mhuwiex sabiħ għaliex ma tistax iżżibdi l-ekonomija u tkun sabiħ. Ġifieri ma nafx meta ħatieqaf din il-mewġa ta' cheap labor li naf li meta ħatieqaf ħabba ċirkustanzi mhux sbieħ u ħatieqaf xi darba ġifieri. Jake. Rigward din U ħankun qegħdin nagħlqu. Kifet preċedentament din l-ekonomija neoliberalista li għandna hija bbażata fuq skjavitu prekarjat. U allura kif qegħdin naraw ukoll familji illi sa ftit żmien ilu ngħidu 20 sen ilu, eżempju, li kienu jaffordjaw ikollhom dar u jkollhom familja, jagħmlu xirja u jagħmluh b'mod relattivament komdu. Illum qed naraw li dan kollu qiegħed jispiċċa. Illum tant saret għolja il-ħajja illi affarijiet bażiċi saru kif jgħidu bl-Ingliż a burden. Ġifri
il-fatt li tmur xirja għand ġoħanut u x-xirja il-kont jiġik mola smewwiet u kważi tibda tfaddal għal xirja hija xi ħaġa li mi sabiħa xejn u kif qal u kif qed sew inti qed nispiċċaw issa ngħixu f'soċjetà fejn hemm min prattikament qed jitkarrab bil-ftit u din ħadd tkompli tiżdied jekk nibqgħu b'din it-tip ta' ekonomija u għandek nies li qegħdin jippuppaw, qegħdin jagħmlu l-profitt minnu. U din hija t-tip ta' ekonomija li rridu niġġieldu aħna. Bil-kambjament kulturali bil-fors trid isir din. Għaliex jekk ma nibdlux il-mentalità tagħna ta' kif naħsbuha u nqumu mill-aljenazzjoni tagħna illi qegħdin iżommuna taħta il-partiti politiċi maġġuri, però kif ukoll irrid insemmi il-business class tal-istess erba' min nies li kollox idur magħhom ngħidilhom illi ma jarawx kuluri politiċi dawn, irridu nqumu minnha u nirrealizzaw illi 4 tim oħra mhux ħajfdilna xejn biex nikkonservaw il-pajjiż. U allura ma nistgħux nibqgħu u din nara f'ħafna nies li huma skomdi b'daw l-affarijiet, ma nistgħux nibqgħu wara l-keyboard id-dar nitfgħu il-kummenti ingergru u daqshekk, irridu nibdew nidru fix-xena u nuru speċjalment dawn issa li għandna dan il-potenzjal, għandna dan l-ammont tant kbir ta' nies illi huma mhumiex sodisfatti bla partit A u partit B ma jafux il-min ħajvutaw, hemm bżonn li issa nusaw dan il-ħin il-moment opportun illi noħorġu fil-pubbliku ngħidulhom isma' is-soluzzjoni hija aħna. Mhux ma hemm bżonn tibqgħu bl-aljenazzjoni tagħkom illi tridu bil-fors tgħixu taħt dittatorjat ta' PN u PL, eċċetera. Għax għaliex aħna qegħdin noffrulkom din is-soluzzjoni, din l-alternattiva. Dak il-mument però naħseb jiena qiegħed jasal bil-mod il-mod, però jeħtieġ iktar xogħol fih. Grazzi Carmenu, grazzi Jake, naslu għall-aħħar ta' dan il-programm, la oħra ta' dialogu. Jiena biex intem dan il-programm m'għandix ħlief sentiment ta' apprezzament. L-ewwel ħaġa grazzi kbira lid-direġenti tal-Public Media News li tawna din l-opportunità li nkunu kapaċi 3 min nies ippermetti li bl-umiltà kollha commoners ma jimpurtax. Imma npoġġu bil-qiegħda u għax kapaċi naħsbu committed impenjati li nitkellmu fisimkom għalikom fejn m'għandniex l-ambizzjoni tagħna tiġi l-ewwel imma ħtiġijiet tagħkom jiġuna l-ewwel, tisimgħuna nitkellmu politika mingħajr mibeda. M'għandniex għaliex nitkellmu bil-mibeda kontra xi ħadd. Kull ma għamilna u dan huwa dmirna naħsbu, nippjanaw u nofru alternattiva. F'din il-kważi sija li jenna nitkellmu bejnietna, u rejna li kapaċi jekk minflok 3 nkunu 6 u jekk minflok 6 nkunu 10, kapaċi nofru alternattiva aħjar. Kapaċi naħsbu. U dan huwa l-ikbar problema li għandna f'dal pajjiż. Ftaqarna mill-ħsieb. Ftaqarna mill-commitment li aħna n-nies li niġu qoddimkom ħafna ma għandhomx il-valur tagħkom priorità, imma l-valur tagħhom. Id-differenza 3 min nies li l-valur bħala priorità huwa intom. Aħna m'għandniex ambizzjoni. L-ambizzjoni hija tagħna li naraw lilkom tgħixu aħjar. Smajtu politika fis-sabiħ tagħha mingħajr sforzi ta' mibeda lejn dak jew lejn ieħor. Jekk m'għandniex alternattiva ta' ħsieb, l-għoqda li qegħdin fija bħalissa, kif jgħidu bl-Ingliż, it can only get worse. Xi ħadd qiegħed f'sitwazzjoni ma jiflaħx,
jekk min tista' tagħtih l-aħjar dijanjosi u tagħtih l-aħjar mediċina, il-marda tiklu iktar tista'. Jiena meta kont il-Parlament, u naqbel hawn ma dak li kien qed jgħid Jack, kont ngħidilhom isħabi fil-Parlament ta' naħa u toħra. Sabiex ikonna riġenerazzjoni ekonomika, l-ewwel irid ikonna riġenerazzjoni morali. Dad diskors isibuh fuq il-YouTube. U kienu jiddieħqu bija. Għax kien hemm min laqqas jaf xi tfisser il-kelma riġenerazzjoni morali. Riġenerazzjoni morali jfisser ejjew nerġgħu immorru lura li naħsbu fuq il-valuri tas-sewwa. Li jien jimpurtani minnek. Jien jimpurtani nkun twajjeb miegħek. Inta li anke jekk ma taqbilx miegħi, inta għandek valur. U mhux jekk ma taqbilx miegħi bil-mibeda rid nikkanċellak. U allura dan huwa żmien ħanuża u nissellef il-kliem ta' Jake. Rajtuhom? Illum żagħżugħ. Il-ġimgħa li għaddiet kellna żagħżugħ ieħor. U meta nippjanaw jiena u Karmenu, grazzi l-Karmenu li jiġi għal dan il-programm miegħi li urejt fiduċja fih, għatlu għaj nibdew nġibu żgħażagħ. U lesti li nġibu iktar żgħażagħ. Lesti li nġibu iktar nies. U għaw, niġu u jien nipprepara l-programm li naħseb li f'dak il-programm nkunu sa nitkellmu fuq l-iktar problema li intom qiegħda iddejjaqkom. Ma ngħidux għajma magħkom, imma mal-għajma li ngħidu magħkom nofrulkom soluzzjoni. Nofrulkom tama. U t-tama mhijiex f'kemm kapaċi nużaw kliem ta' mibeda, imma kemm kapaċi naħsbu. Mhux qaw, imma qaw. U naħsbu jekk għandna qalbna tħabbat ma tagħkom. Jekk għandna qalbna jimpurtana minnkom. U mhux butna jiġi l-ewwel, imma intom din il-bidla li rridu nagħmlu. U committed biex nagħmluha ħalli dan il-pajjiż nkunu vera kapaċi nofru tama ġejjieni ma mibnijin fuq il-valuri. Hemm qiegħda s-soluzzjoni, il-valuri. U llum l-għoqda finanzjarja, ekonomika, soċjali li qegħdin fija turina kemm il-valuri jiswew flus, kemm il-valuri d-noqqas tagħhom qed tiswidna problemi kbar li aħna qegħdin fihom. Insellmulkom eżis ħbib tagħna, illum jiena, Karmenu u Jake għandna mistieden differenti għalna l-erba li ġejjin, programmi ieħor interessanti, niltaqgħu magħkom l-erba li ġejjin fl-istess ħin fit-8:30. Grazzi, jalla s-saħħa, il-ġid u l-paċi. Grazzi.